Huwa maħsub li huma l-mijiet ta' eluf ta' euro li ntilfu f'dak li qed ikun allegat li huwa każ ta' frodi imwettaq minn nutar Ivan Barbara illum mejjed u minn martu Roseanne Barbara Zarb. Dan stqarru l-avukat ta' 3 persuni li qed jitolbu li tinfetaħ inkjesta fil-konfront tal-armla ta' Barbara wara li spiċċaw tilfu l-flus li kellhom iddepożitati man-nutar. Wara li dawn it-3 persuni għamlu talba tagħhom mal-qrati, kienu bosta individwi oħra li wkoll qed jgħidu li ġew frodati minn nutar u li esprimew ix-xewqa li jagħtu l-verżjoni tagħhom ta' dak li ġralhom. Minnaħa tagħha Roseanne Barbara Zarb tidher qed titfa' ħtija ta' frodi u misappropriazzjoni fuq impjegata tagħhom u qed tibqa' tinsisti li hi qatt ma kienet involuta f'xogħol żewġa. L-avukat David Bonello li qed jidher għal Simon Malija, Valerie Malija u Matthew Sacco qed isostni li ċ-ċaħda tal-armla li kienet involuta f'xogħol żewġa ma treġix meta wieħed iqis li hi f'xi okkażjonijiet kienet tħallas il-paga tan-nutar li kienet taħdem fl-uffiċċju ta' Barbara u drabi oħra kienet tirċievi dirett fil-kont tagħha pagamenti dovuti lin-nutar Barbara nnifsu bħala notarial fees. L-avukat Bonello rrefera wkoll għal numru sostanzjali ta' ċekkijiet li daħlu fil-kont ta' Martin Nutar u li mhux ċar ta' xi x'inhuma. L-argument tal-avukat hu li inkjesta tkun tista' tiddetermina ta' xi x'kienu dawn il-pagamenti. Ikompli argumenta wkoll li Roseanne Barbara Zarb tant kienet involuta fil-professjoni ta' żewġa li mill-statements tal-bank tagħha stess jirriżulta li mhux darba jew tnejn kienet tħallas lill-uffiċċju tan-Nutar tal-Gvern. Dan, jgħid Bonello, żgur ma kienx tagħmlu fl-eżerċizzju tal-professjoni tagħha bħala accountant. Għaldaqstant huwa qed jitlob lill-qorti tikkonferma d-digrit oriġinali tal-maġistrat u tordna li tiġi miftuħa inkjesta fil-konfront ta' Roseanne Barbara Zarb.